ħanaddu għat inqari Matteo 19 l-episodju li jmiss wara li Ġesu tkellem dwar l-żwieġ u d-divorzju, imbagħad inġabulu xi tfal ċkejknin sabiex ipoġġi jdejh fuqhom u jitlob. Imma d-dixxipli ċanfruhom. Ma Ġesu qal: ħalluhom lit-tfal ċkejknin u tfixkluhomx milli jiġi għandi. Għax ta' nies bħat tagħlin jisaltnet ismewwiet. U wara li poġġa jdejh fuqhom telaq minn hemm. Amen. Kont imħajjar ngħidilkom bil-Latin din. Għaliex min kitibha bil-Latin Tertullianu, wieħed mill-difensuri tal-fidi kristjana fis-seklu 3, ilu żmien ġifieri. Però darba qal dan binallamiet hija ħaġa totalment titwemmen. Għax mhix xira. U kien mitfun u reġa' xoxta hija ħaġa ċerta għax hi impossibbli. Il-fatt li Ġesu miet u reġa' xoxta, da Tertullian qed hija ħaġa ċerta għax hija impossibbli. Tertullianu bħalna kien jemmen li Alla u Alla tal-impossibbli. U allura il-fatt li Ġesu il-qaddis tal-Alla miet kien mitfun u wara 3 ijiem skont l-Iskrittur reġa' irxoxta għal Tertullian u għalina hija ħaġa ċerta. U 33 sena qabel ġrat xi ħaġa oħra totalment impossibbli għal moħħna, imma l-Bibja tafferma illi hija vera. Illi Alla etern daħal fi żmien li Alla li l-ispazju ma jesawx, rifes u mexa fuq din id-dinja tagħna. Li Alla immortali, Alla li ma jmutx, miet fuq salib. Li Alla infinit, instab ġo maxtura. Il-fidi tagħna ta' bilħaq jekk aħna nirriflettu mqar minuta, nibdew nindunaw illi hija fidi unika. Ma tistax tpoġġija f'kategorija mar-reliġjonijiet l-oħra tad-dinja huma x'inhuma. Għaliex hija l-istorja tagħha kif identifika ruħu magħna meta faċilment u ġustament seta' rremina u kundannana u kastigana fl-infern. Alla bat salvataġġ. Alla bat salvataġġ illi der fostna bħala tarbija. Tarbija fl-infanzja tagħha, tarbija deboli, dipendenti għal kollox fuq il-Marija u Giuseppi. Tarbija li kellha bżonn tikber u titgħallem. U l-istess Ġesu li darba kien tarbija, aħna nafu darba konna nsejħulu il-bambin. Il-bambin. Bambino tifel. Ma nsejħulux hekk. Għaliex għadda minn dak l-istadju, illum nsejħulu bil-titlu xieraq tiegħu is-sit. Il-kurjos. Is-suprem. Il-possessur tas-sema u l-art, tal-anġlu, tal-bnedmin, ta' kull ma hu, għaliex huwa attwalment il-ħalliq ta' kollox. Kbir huwa l-misterju tal-fidi tagħna Alla der fil-ġisem. Li għaddew kellna l-opportunità li nirriflettu fuq dan l-avveniment stupend, avveniment għal moħħ uman impossibbli, però dan huwa propjament l-Evanġelju. Li Alla żarna. U iva, bin Alla li huwa mill-eternità xi darba kien tifel ċkejken. Tifel ċkejken. U llum naraw kif il-Ġesu ġabulu, probabbilment kienu l-ġenituri ta' tfal ċkejknin, resquhom lejh Ġesu kien rabbi, ir-rabbini kienu jħobbu ibirku l-ħaddieħor u ħadfu l-opportunità biex Ġesu jitlob fuqhom, jpoġġi jdejh fuqhom. U allura llum xieraq li nikkonsidraw x'inhu
dan il-diskors ta' Ġesu u aħna kif għandna nittrattaw ma' tfal ġkejknin. Għajdu li min taħseb li qal dan id-diskors. It-tfal illum huma tiranni. Jikkontradixxu l-ġenituri tagħhom, ħsibhom biex jibelgħu l-ikel u jitterrorizzaw lill-għalliema tagħhom. Jitterrorizzaw lill-għalliema tagħhom. Isa meħuda minn xi editorjal ta' ġurnali għadu kif ħareġ dalgħodu. Però Sokrate qala li għex kważi 500 sena qabel mitwieled Ġesu. Il-bniedem jibqa' l-istess vera, u t-tfal jibqgħu l-istess, però attitudni negattiva bħalma kienet ta' Sokrate jista' jkun qed jgħid il-verità li t-tfal fi żmienu kienu qarbin ħafna, però attitudni negattiva bħal din ċertament ma tenx. Aħna nippreferu illi ngħidu il-Bibbja kif tħares li tfal? Kif tħares li tfal ċkejknin? Din perspettiva biblika hija totalment opposta għal ta' dan il-filosofu u ukoll tferraħna. Pereżempju jekk naqraw Salm 128, martek se tkun bħal dilja għammiela fil-partijiet l-aktar ġewwina ta' darek u wliedek bħal xitel ta' żebbuġ il-kol madwar il-mejda tiegħek. Ara, għax hekk se jkun imbierek il-bniedem li jibża mis-sit. Xi stampa sabiħa hija din, vera? Vera, bidwi meta jħawwel is-siġra taż-żebbuġ kun għadha dajfa. Ma għandek dawn it-tfal imdewri qishom siġra taż-żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Il-bniedem li jibża mill-mulej. Salm ta' qablu jgħid ara l-uljiet huma wirt tas-sit. Min minna ma pjaċir jiret. Il-tfal huma wirt mingħand is-sit. Il-frott tal-ġuf huwa premju. Min ma jħux pjaċir jirċievi premju. Din hija l-perspettiva, din hija l-fehma talla fuq it-tfal. Ikompli jgħid bħal vleġeġ fid gwerrier, hekk huma l-ulied taż-żogħżija. Kemm mbierek il-bniedem li għandu t-turkas tiegħu mimli bihom. It-turkas huwa dak il-pocket fejn jpoġġu l-vleġeġ u mbagħad joħorġu u jisparaw. Il-bniedem li għandu it-tfal huwa bniedem m'għandux għalfejn jibża. Hija fehma ta' bilħaq pożittiva. Meta Ġakob kien wasal biex jiltaqa' ma' ħuh wara li kienu ilhom mifrudin 20 sena, u eżaw għallu min huma dawn? U Ġakob wieġbu dawn huma l-ulied li Alla fi ħnientu oġbu jagħti lill-qaddej tiegħek. Ġakob kellu 12 tifel u wkoll Dina wkoll tifla. L-ulied li Alla fi ħnientu oġbu jagħti. Ċertament, il-Bibbja imkien ma tħajjarna biex inħarsu l-tfal bħalli kieku ingombru, jew bħalli kieku ħajfaqruna, jew bħalli kieku huma xi pis fuqna. Ma nistgħux nassumu illi kif nittrattaw ma' tfal hija xi inkombenza faċli. Mhijiex biċċa xogħol faċli li titratta ma' tfal, speċjalment dawk li huma ġenituri u allura mitwelid għat-tfulija, għaż-żorija, għaż-żożija, għall-adultezza, f'kull stadju it-tfal jekk mhumiex uġieħ ta' ras huma uġieħ ta' qalb. U allura qatt mhuwa faċli, ma' din hija l-imħabba li Alla qiegħed jistedinna biex neżerċitaw ma' xulxin, il-kbar maż-żgħar. John Wilmot li dak kien xi earl, kien xi mlaħħaq l-Ingilterra. Qal u ma tistax ma titbissimx b'dal qal. Qabel iż-żewwiġt kelli 6 teoriji kif trabbi tfal. Illum għandi 6 tfal u xejn teoriji. Għaliex meta tiġi biex teħendil-jom u kif se titratta ma dik in-neputija li qed tiġi żżurok fil-weekend jew it-tifel tiegħek, m'għandniex biċċa xogħol faċli u rridu ħafna għaqal u den u mħabba u paċenzja u sabar. Anħabna nikkonsidraw it-tfal jew nidolizzawhom li nsiru il-sira tagħhom. Irridu
noħduhom l-awlin u ħajjitna totalment investita fihom. Jew għal kontrarju nodduhom bħala ingombru, bħala fixkil, inkonvenjent, ħlejja ċkejkni dejjem jagħmlu l-istorbju, illi jġibu d-diżordni, illi jfarkulek il-pastizzi fis-salot, illi tittoqgħod qassa stretta magħhom, avolja toqgħod qassa. Il-mument li twarrab hemmhekk ikorrulek, vera? U jimbarazzawna. Xi ħadd jagħtihom stoċ l-afħarz. U x'għandek tgħidlu lit-tiju? Ejja, x'għandek tgħidlu lit-tiju? Jimbarazzawna, vera? Jew jitfewwaqlek waqt l-ikla, x'għandek tgħid? X'għandek tgħid? Ġesu hawnhekk bir-raġun dal-episodju huwa inkluż fil-Vanġelu. Il għaliex hawnhekk naraw kemm ta' bilħaq it-tfal kapaċi joħolqu disgwid, diżordni, ikissru relazzjonijiet skont kif inti titratta magħhom. Il-kman ta' Ġesu illi għandna nħalluhom illi morru għandu u ma fixkluhomx. Jiżvela diversi affarijiet, diversi veritajiet importanti. L-ewwel nett, it-tfal jeħtieġ ikunu mbierka minn Ġesu. Jeħtieġ ikunu mbierka. Meta jkunu mbierka ġifieri jirċievu ġid spiritwali minn għandu. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni, Sidna Ġesu nnifsu irid illi javvanzhom, irid. Wera atteġġament pożittiv ħafna lejn it-tfal. Irid javvanzhom fil-fidi, fit-tama, fl-imħabba. Marku jgħidilna li berikom, poġġa jdejh fuqhom, identifika magħhom. Ġesu kien darba tifel u identifika ma' tfal. Ġesu huwa favur it-tfal ċkejknin. Ukoll naraw il-ġenituri huma inkoraġġiti. Ġesu jinkoraġġihom, jagħmluhom il-qalb biex irresqu lil uliedhom lejh minn età mill-aktar kmieni. Tfal ċkejknin hawnhekk jew trabi jew qegħdin talmu jew qegħdin jitalmu jimxu tfal ċkejknin ħafna. Allora mill-età l-aktar kmieni u wkoll jgħallmuhom modijietu. Marku jgħidilna illi Ġesu kien indignat meta fixkluhom. Ir-rabja, ma ħax pjaċir. Mad-dixxipli tiegħu stess. Xi ħaġa li ma mishomx għamluha. U wkoll nitgħallmu li Ġesu għandu stima u għoża speċjali għal dawn il-ħlejja ċkejknin dgħajfa, vulnerabbli, dipendenti fuqna l-adulti. Ġesu hawnhekk jurina kemm kapaċi japprezza l-individwu avolja dak l-individwu m'għandux jagħtik. Jew jekk għandux jagħtik, trabil, gwaj u nkwiet. Vera? Jekk jagħtik xi ħaġa, forsi jagħtik xi pupu magħmul mir-roll ta' toilet paper li tgħid ta' x'ħanamel bih. Tifhem. Imma żommu ġimgħa fuq il-wall unit meħabba t-tifel imbagħad bil-mod il-mod tara kif twarbu għal barmil taż-żebel. Bħala segwaċi ta' Ġesu ukoll nistgħu nuru kumpassjoni imma rridu niftakru li dak li huwa funtana perenni, funtana ta' kumpassjoni u modrija u ħniena u mħabba li ċkejknin tagħna huwa Ġesu nnifsu. Allura ħannaraw x'qed jgħidilna Ġesu, ħalluhom li tfal ċkejknin jiġu għandi. Ħalluhom, huwa kmand pożittiv. Ħalluhom it-tfal ċkejknin. Ħannaraw 4 modi kif inħalluhom li jiġu għandu. Ovvjament Ġesu mhux qiegħed fiżikament magħna, irridu nfu kif xirt jgħidilna meta qalilna ħalluhom it-tfal ċkejknin. L-ewwel qed billi nikkoreġġuhom u niddixxiplinawhom. It-tfal għandhom bżonn disċiplina u japprezzaw it-tfal disċiplina. Ma jfux użaw kliem tqil bħal disċiplina u edukazzjoni u affarijiet hekk. Imma meta nikkoreġġuhom it-tfal japprezzaw għax ikunu jafu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Ma jaf m'għandhomx esperjenza tal-ħajja. Proverbi 22 vers 6 derri lit-tifel fit-triq li jmissu jimxi fiha u meta jikber ma jdux lura minnha. Salamun għamel osservazzjoni tajba hawnhekk fuq il-ħajja. Normalment tifel jew tifla illi minn tkun rabbejta tajjeb u korreġejta u dixxiplinajta tibqa' soda. Tibqa' b'karattru tajjeb il-bqija ta' ħajjitha. Derri lit-tifel fit-triq li jmissu jimxi fiha u meta jikber
ma jdux lura minnha. Xi ħadd qal tkun ksibt suċċess meta tkun ħabbejt ħafna, tħaqt spiss u kont ispirazzjoni lil xi tifel jew tifla. Kont ispirazzjoni għal xi tifel jew tifla jimini. Missieri kien ta' ispirazzjoni għalija. Kien raġel sempliċi, raġel ħawtiel, bieżel, ħobb l-ommi, jistinka għalina. Però niftakar fil-xi form 1 kelli teacher tal-arti jismu Mr. Gallia. Illi kien ispirazzjoni għalija da. U probabbilment sirt komplejt fil-linja tal-arti minħabba fih. Darba fil-klassi ta' 25 tagħna exercise kont benġi foresta. U da ma kienx jagħmel il-ħaġa, jew għasat ma nota tagħmilha, darba ġi fuqi għamel li għabad l-pinsel minn idi u rranġar u x-xogħol li kont nagħmel xel. Għamek ispirani. Għalu, wow. 25 sena wara, mort ma' George Duffy biex nqassam il-New Testaments l-iskola sekondarja fejn kien jgħallem da Mr. Gallia. U rajtu li laħaq sur mast fil-frattemp. U mort inkellu, għatlu Mr. Gallia, għatlu darba kont tallimni l-art inti. Għalli skużan għal niftakrek xta? Għalbi għatlu ma jinniftakrek. Imma jinniftakrek. U kelli ftit nibki dakinhar. Mhux għax ma ftakarnix, ma kelli l-opportunità kien raġel illi ispirani. U allura l-aqwa ispirazzjoni li nistgħu nagħtu lil dawn it-tfal x'inhuma? Hawnhekk għandna stadina speċjali fis-Salm 34 vers 11. Ejjew intom it-tfal, isimgħuni. Minn għandek adult qed jitkellem. Ejjew intom it-tfal, isimgħuni. Se nagħallimkom, tista' tagħlem ħafna affarijiet. Matematika, l-kimika, l-bioloġija, il-Franċiż. Se nagħallimkom il-biża' tas-sit. M'hemmx aħjar milli taqbad dak it-tifel jew tifla u taraf li dan huwa d-dmir tiegħek, tgħidli dak ma jiġix minni. Alla qed jagħtik l-opportunità, qed tiltaqa' ma' dat-tifel. Ejja, ħanallimkom il-biża' tas-sit, il-modi jittalla. Xi ħadd qal investi fil-futur, aqbad il-uliedek jew neputijiet jew tfal oħra u għallimhom sew. It-tfal huma l-evidenza illi Alla għadu ma qatax qalbu minna l-bnedmin. Għadu qed jibgħat it-tfal fid-dinja, xi darba ħajkunu bnedmin bħalna. Rridu l-tfal nħarġuhom biex jobdu u juru rispett. Għax ma jafux. Il-5 kmandament, għaraw da wieħed minn 10. Alla rrieda tiegħu kollha ġabara f'10 prinċipji. Wieħed minnhom. Weġġaħ lil missierek u l-ommok biex jitwalu jiemek fuq l-art l-ilmu li Alla se jagħtik. Dik hija l-akbar ħtieġa ta' tfal. Mhux li jkollhom in-Nintendo jew il-computer jew il-mobile jew kwalunkwe ħaġa oħra. Illi kollhom sens illi dak li huma akbar minni rrid nirrispettom u nobdihom. Għaliex? Proverbi 22 vers 15. Il-bluwa hija mqabda maqalb ta' tifel. It-tfal. Il-Bibja tgħid huma boloħ. Ma jafuhomx it-triqat tas-sit. Inti ttallimhom. Il-bluwa hija mqabda maqalb ta' tifel. Iżda s-saw tad-dixxiplina ibeda minnu. Meta aħna nkunu stretti bimħabba ma' tfal. Mhux nitilqulhom, mhux nittraskurawhom, mhux inħalluhom jagħmlu li jridu sabiex fil-frattemp nagħmel faċenda fil-ċina. Il-bluwa mqabda maqalb ta' tifel, is-saw tad-dixxiplina ibeda minnu. It-tieni mod kif nistgħu inħalluhom lit-tfal immorru għand Ġesu hija billi nkunu modelli għalihom, mhux imħalfin. Mhux imħalfin għaddejjin bil-lembuba jew bis-sejf sibha biex intajru l-irjus. U nrexuhom u
nċeknuhom. Le, it-tfal m'għandhomx bżonn din l-attitudni. It-tfal iridu modell għalihom. Iridu xi ħadd illi kapaċi jikkupjawh. U allura ma tistax iżżarma b'imġibtek dak li qed tipprova tibni bid-diskors tiegħek. It-tfal, isimgħu għadin, it-tfal jifhmu aktar bil-vista milli bil-widna. B'dawn jifhmu t-tfal, mhux b'dawn. Dak li jaraw jifhmu. L-eżempju tiegħek tant iwerzaq illi minix nisma' x'inti tgħidli xi ħadd qal. U dit għatalina bħala Kristjani, illi kultant nippruvaw nevanġelizzaw imma għandek ħart ħajtek imħarbta. L-eżempju tiegħek huwa tant iwerzaq illi minix qed nisma' x'inti tgħidli. Kien hemm tifel darba u kiteb dawn is-sentimenti, dawn il-ħsibijiet tiegħu. Qed jindirizza lill-missieru l-ommu. Meta ħsibt li m'intix qed tħares, rajtek iddendel l-ewwel penġija tiegħi mal-friġġ u rid nimpenġi oħra. Meta ħsibt li minix inħares, rajtek titma' qattus fit-triq u qed missier ħanin mal-annimali. Mama, meta ħsibt li minix qed inħares, rajtek taħmili l-kejk favorit tiegħi u sirt naf li l-ħwejjeġ żgħar huma ħwejjeġ speċjali għalik. Papa, meta ħsibt li m'intix hemm smajtek titlob u emment li hemm missier fis-sema li nista' nitkellem miegħu kull fejn inkun. Meta ħsibt li minix inħares, rajt id-dmugħ jireġ minn għajnejk u tgħallimt li xi ħwejjeġ iweġġawna. Meta ħsibt li minix inħares, innotajtek tagħti lil min fil-bżonn u tgħallimt il-ferħ meta nkun kumpassjonali. Meta ħsibt li minix nisma' smajtek tgħid aħfirli u skużani u grazzi u jekk jogħġbok u għamel kuraġġ. U tallimt il-falur li nżomm relazzjoni tajba ma' nies oħra. Ironikament, dawk it-tfal li ħsibhom biex irexu, dawk l-adulti li ħsibhom biex irexu tfal, x'għandek xi tgħid? Fejn il-grazzi? Normalment issibhom nies li mhumiex kapaċi jgħidu grazzi l ħadd ieħor. Normalment. Mhix qed nagħmel regola fissa, ma ninnota ħafna. Ħalluhom it-tfal x'kif niġu għandi. Kif? L-aktar fuq kollox, aktar minn kull ħaġa oħra. U ttilhom it-triq billi tgħallimhom l-Evanġelju. L-Evanġelju. Għallimhom il-Bibbja minn kmieni. Timotju kien wieħed minn dawk it-tfal imbierka. Pawlu kitiblu qallu jiena nixxenna biex narak. Jien niftakar fid-dmuħ tiegħek sabiex nimtala bil-ferħ, billi niftakar fil-fidi sinċira tiegħek li għamret l-ewwel f'nantek Lloyd u f'ommok Ewniki u ninsab perswas illi issa tagħmar fik ukoll għandek 3 ġenerazzjonijiet. Nanna li tgħallem lil binta u binta tgħallem il-bina l-istess fidi Kristjana. Xi ħaġa ta' bilħaq sabiħa. Imbagħad aktar tard Pawlu jgħidlu mindu kont tarbija ilek taf l-Iskritturi Sagri. Jekk għandek it-tfal u t-tfal qegħdin jikbru, meta ħad tibda tgħallimhom? Mindu kont tarbija. Qatt mu kmieni wisq. Mindu kont tarbija ilek taf l-Iskritturi Sagri li kapaċi jagħmluk għaref għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Kif ħallhom it-tfal jiġu għand Ġesu? Billi nagħlmuhom it-triq tal-Vanġelu u nitolbu għalihom nafdaw falla. Illi fis-sovranità tiegħu fil-ħina tiegħu kapaċi jiftrhom qalbhom bħalma fetaħ il-qalb tal-Lidja sabiex ġenwinament jilqgħu dak il-Vanġelu u jgħixuh il-bqija ta' ħajjithom. Ħallhom it-tfal x'kif jiġu għandi u la tfixkluhomx. Din negattiva issa. L-ewwel pożittiva. Issa tfixkluhomx. Il għaliex faċilment infixkluhom. L-apostli u d-disċipli kienu tant insensittivi li bdew jimbarraw it-triq lill-ġenituri ġejjin bit-tfal. U l-istess ħaġa llum kapaċi nagħmluha b'modi differenti. L-hawnhekk nistgħu nimpeduhom lit-tfal billi nkunu inkonsistenti.
inkonsistenti magħhom u inħalluhom jagħmlu jridu. Daqqa nkunu qisna pulizija fuqhom u daqqa ninsew kollox. X'effett ħatħalli fuq it-tfal. It-tieni, infixkluhom meta nagħlmuhom valuri żmerċi. Meta bli nkunu qegħdin nagħmlu minn ġimgħa l-oħra, tajjeb, inkunu qegħdin nuru li aħna fit-twemmin tagħna maħni s-serji u fl-imġiba tagħna hija laxka. U allura huma ħajmitaw dik dawk l-istess valuri. Ċempillek il-ħabiba Doris tajlek dor, tajlek ħanamlu coffee morning dal-għodu il-ħadd fiex ħin, fl-10, imma fl-10 jkoll il-knisja. U ħadd toqgħod tiffissa u tmur magħha il-coffee morning. U tieħu t-tifel miegħek ukoll. X'messaġġ qed tieħu t-tifel? Metlu xejn imma qed jieħu l-messaġġ vera? Qed jieħu l-messaġġ. Jew tippreferi toqgħod id-dar tara l-Juventus milli tattendi laqgħa tat-talb. It-tifel qiegħed miegħek iva qed jarresta slogħba. U qed jixrob il-Fanta u inti qed tixrob il-birra, x'messaġġ qed tittieħ? Meta s-soltu u taf li l-aħjar għażla x'għandha tkun. Infixklhom it-tfal meta nkunu bla impenn, m'hemmx commitment, nkunu laxki, nkunu negattivi, nkunu bla viżjoni. Bla viżjoni favur it-tfal. Xi ħadd naħseb kien għaref da. Nisimgħu x'qal. Jekk tifel jisma' kritika kontinua, jitgħallem jikkundanna. Jekk jgħix bl-ostilità, ġifi kulħadd kontrih, jitgħallem jiġġieled. Jekk jgħix mal-biża' jitgħallem ikun apprensiv, jisu dejjem fuq xortu. Jekk jgħix ma' persuna għajjura, jitgħallem uħossu ħati. Jekk jgħix ma' bniedem li jinkoraġġih, jitgħallem ikun konfidenti. Jekk jgħix ma' tolleranza, jitgħallem ikun paċenzjuż. Jekk jgħix ma' xi ħadd li jħobb ifaħħar l-Alla, jitgħallem japprezza. Jekk jgħix ma' xi ħadd li jaċċettah, jitgħallem iħobb. Jekk jgħix ma' ġenituri sewwa li japprovawh, jitgħallem jaċċetta lil nnifsu. Jekk jgħix ma' nies ġusti, jitgħallem x'inhuwa fair u sewwa. Jekk jgħix ma' nies onesti, jitgħallem is-siwi tal-verità. Jekk jgħix bil-messaġġ tal-Evanġelju, ikun jaf fuq kollox x'inhi l-imħabba t'Alla. Naħseb il-messaġġ huwa wieħed ċar biżżejjed. L-itfal infixkluhom ukoll meta impenġulhom il-ħajja nisranija bħala stil ta' ħajja nojjuża, bl-Ingliż boring, u ħajja ta' peace u dwejjaq. U ħafna Kristjani jagħmlu hekk. Messhom jistħu. Illi qegħdin jimbarraw jimbarraw it-triq. It-tfal meta jkunu żgħar taqbdilhom idejhom u ġġorhom il-Knisja meta jibdew jiksbu l-indipendenza tagħhom. Jgħidulek ċaw ċaw. Għaliex? Għax bl-atteġġament tiegħek, il-fidi tiegħek, l-Evanġelju penġejtu bħala peace intollerabbli. Insejt x'jgħid Ġesu nnifsu, ħudu l-madma tiegħi u tgħallmu minni, il-madma tiegħi huwa xiex? Ħelu. U t-tabija tiegħi hija ħafifa. Ħafifa. Dan nġorruhom bil-ferħ il għaliex ninsabu mexjin segwaċi tal-aqwa kmandant, l-uniku salvatur, il-qassis il-kbir tagħna il-preżentana perfettu quddiem il-missier. Is-sultan li jirrenja fuqna bit-tjubija li ma bħala. L-ar favur nistgħu nagħmlu t-tfal huwa meta il-fidi tagħna nippreżentawhom bħala xi ħaġa. Xi twejjaq, reġgħu wasal l-erba', ħajkun nerġgħu naqarhom id-dar. Dak it-tip. Tfixkluhomx mill-liġi għandi. Incidentalment. Meta aħna ma namdux l-trabi tagħna, ma nix nfixkluhom mill-liġi għand Ġesu ta'.
maħniġ qed nfixkluhom. Sakemm qegħdin nagħlmuhom il-biża' tal-mulej u qegħdin rabbuhom u qegħdin qudiemhom modelli u eżempji tajjeb. Le. Hemm istorja ta' Charles Spurgeon smajtu bih. Charles Spurgeon kien pastor Battista u allura kien jagħmmed kif nagħmlu aħna lil dawk li jemmnu l-Evanġelju. Però dak kellu ħabib tiegħu Anglikan u darba qegħdin jitkellmu flimkien jħobbu jiltaqgħu jitkellmu flimkien jaqbdu xi suġġett mill-Bibbja. U darba l-Anglikani jagħmlu trabi. Allu ma nistax nifhimkom tagħlilkom il-Battisti kif it-trabi ħasra ma tagħmduhomx. Qegħdin tfixkluhom. U Spurgeon qallu taf x'nagħmlu. Allu inti semmi li l-aqwa vers fil-Bibbja illi jgħallem il-mamudija tat-trabi. U jiena insemmilek vers illi ma jgħallimx il-mamudija tat-trabi. Allu mela, la, allu da, ħalluhom it-tfal ġkejknin u tfixkluhomx milli jiġu għandi, allu l-Anglikan. U Spurgeon qallu l-versi huwa dan, Ġenesi 1:1, fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Allu ma dak ma jsemmix il-mamudija, allu laqqas tiegħek. Fejn hija l-mamudija? Fejn? Ħalluhom it-tfal ġkejknin, Ġesu qiegħed jgħidilna it-tfal għandhom potenzjal. Ejjew niżviluppawh, ejjew nruhom li hemm triq dejqa imma li verament wassal għal ħajja. Ħanurruhom dik it-triq billi naqbdulhom idejhom u jimxu magħna u nurruhom din hija triq tal-ferħ, tal-kuntentizza, tal-barka, tal-feliċità, it-triq magħżula minn Alla għalina. Ija, il-Bibbja ovvjament ma tgħallimx il-mamudija tat-trabi. Darba ġie f'idejja ktejjeb, kien ktieb żgħirek. U kien jismu x'tgħallem il-Bibbja dwar il-mamudija tat-trabi. Kien ktieb żgħirek. U jiftaħtu, kurjuż. U kien paġnu vojta. Paġnu vojta. Il-Bibbja verament ma tgħallimx il-mamudija tat-trabi. Min jemmen u jitgħammed ikun salvat. Emmen l-ewwel imbagħad titgħammed. L-ewwel iżżewweġ imbagħad tilbes iċ-ċurkett tat-tieġ jew il-libsa tat-tieġ. Ġesu jagħtina raġuni għala għandna nħallu tfal ġkejknin illi morru għandu ma fixkluhomx. Għax ta' nies bħat-tagħlin jasaltet ismawiet. X'raġuni hija din? Ġesu jridhom it-tfal. Iridhom, infatti jgħid li poġġa jdej fuqhom, imma r-raġuni hija għax ta' nies bħat-tagħlin. ċertu tradizzjonijiet huma żbaljati għax jgħidu għax ta' dawn jassalta nismaw. Le, żbaljata. Għax ta' nies bħat-tagħlin of such, ta' dawk li jixbħu l-tfal, ta' dawn jassalta nismawiet. Dawn il-Ġesu hawnhekk qed jinqeda bit-tfal ġkejknin li kellu qudiemu bħala illustrazzjoni, bħala biex ngħidlek stampa ħajja ta' dawk li formaw iċ-ċittadinanza f'Salta Nismawiet. Min hu fis-Salta Nismawiet? Min huwa inkluż fil-familja tagħha? Dawk li qalbhom hija bħal ta' tfal. Kif? Huma nies allura li b'umiltà, b'fiduċja, b'sempliċità bħal ta' tfal imorru għand Alla bla pretenzjonijiet ta' xejn. Bla pretenzjonijiet ta' xejn. Illi jafdaw falla. Alla prof ta' salvatur u allura dak is-salvatur huwa propjament li jotta għalija. Bla pretenzjonijiet, bla inkwiet, il-fiduċja, meta nitkellmu dwar fidi x'inhi. Fidi hija fiduċja, li inti tiddependi fuq ħadd ieħor. It-tfal ċkejknin huma parabola ħajja kontinwament. Xi darba rajtu lil Zak jew il-Lela jew xi ħadd mit-tfal f'din il-kongregazzjoni deħlin il-Knisja. X'ħan jikol il-lejla? Le, jew għada x'se nilbes. Mhux hekk it-tfal. It-tfal jafu li hemm għandhom jieħu ħsiebhom. U hekk ukoll Alla missierna. Ipprovdilna firxilna bankett sħiħ fil-preżenza tal-ewwa tagħna. Tassew it-tjieba u
l-mħabba fidila tiegħek jimxu wara il-jiem kollha ta' ħajti. U jien sa nammar fid-dar tal-mulej. Għal dejjem dik hija l-fiduċja tagħna. It-tfal għandhom dik il-fiduċja. Ġesu qed jgħidilna ikkupjawha dik il-fiduċja. Ikkupjawha. Għandna ħafna x'nagħmlu lit-tfal u t-tfal għandhom ħafna x'jagħmlu lilna. Ejja nkunu umli biżżejjed biex l-tfal nilqawhom, naċċettawhom, nifirħu bihom, nitkellmu magħhom, nagħnquhom, inbusuhom. U meta jwaqqgħu il-pass bil-ċitta l-pasti mal-art mhux tfal. Fejn ħanaslu. It-tfal huma l-barka tal-Knisja, huma l-futur tal-Knisja. Tkellimhom it-tfal f'din il-kongregazzjoni. Tieħu pjaċir bihom. Jew huma dawk li qegħdin ifixklu. Mistax ilu John qed jaqra l-Salm minn hawnhekk. Skit perfett fil-Knisja, skit perfett. U hekk għandu jkun. Qegħdin nixorbu sentenza wara sentenza tas-Salm. Żak kien hawnhekk qalleb il-Bibja kiesu qed jaqra. Il-folji jinqalbu. U wara ftit innotajtu waqaf biex juri xi ħaġa lil lela. Nasib qed jinterpretara xi pass. Gustajtu. Kull darba niftakar jiena x'jgħid l-Apostol Pawl meta kont tifel. Kont inġibru ta' tifel u kont nirraġuna ta' tifel. Meta kbirt imbagħad. Neħħejtak li ta' tifel. Kieku xi ħadd minnkom l-adulti għamel hekk beda jqalleb il-Bibja, kun żgur li ħaġi nkellmek. Ma mhux tifel. Ma tistax tippretendi illi tifel iġibru ta' adult. Dan irid jiġi trenjat, irid jiġi imħarreġ. Irrid il-paċenzja, irrid id-dedikazzjoni tal-adulti. Bħalma ħadd ieħor fil-passat ħa paċenzja bina. It-tfal għandhom ħafna x'jagħlmuna imma ejjew nkunu minn ta' quddiem aħna nfusna illi nagħlmuhom. Nagħlmuhom. U għatmu biżżejjed. Għatmu biżżejjed. Ħallu t-tfal kejk niġu għandi tfixkluhomx. Għax ta' nispattalin, jasalt nismewit. Jalla dan id-diskors ta' Ġesu jeraq fi qlubna, jikkonvinċina mill-iżbalji tagħna u nkun lesti l-liva. Nibdlu il-mentalità tagħna, l-approach tagħna lit-tfal u nibdew inħarsu lehom dik il-bissima u b'dik l-akkoljenza sabiħa illi għandhom bżonn minn għandna il-kol kemm aħna.